Minn Marzu tal-2022 sal-lum, 250 familja ngħatawlhom iċ-ċwievet sabiex jitlu jgħixu f'postijiet tal-akkomodazzjoni soċjali. Dan bħala parti mill-ikbar proġett ta' housing soċjali f'pajjiżna fl-aħħar 40 sena, b'investiment ta' 110 miljun euro. Ħabbar dan il-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes waqt li kien qed jiġi intervistat fuq ir-radju tal-Knisja. Marzu 2022. Sal-lum ġew allokati 250 proprjetà oħra. Issa riċentement ħan allokaw dawk li jkunu ħejjitlu. Aħna pereżempju qegħdin nagħmlu dan. Naraw il-matching tal-persuna fejn tkun u x'għandha bżonn. Naraw ukoll l-appartament li jkun ideali għalija. Hemm is-social workers ma jidħlux fih aħna, hemm il-bord tal-awtorità. Il-Ministru Galdes qal il-Gvern qed jimmassimizza r-riżorsi li għandu fejn anke tisiru spezzjonijiet u monitoraġġ sabiex persuni li kienu jokkupaw post tal-Gvern jgħaddu minn qarbi rigorus biex jiġi assigurat li daw il-postijiet tal-Gvern jingħataw lil min vera għandu bżonn. Fl-istess intervista, il-Ministru Galdes spjega li bil-ħemel ta' miżuri u skemi soċjali li ħareġ u li ġew imsaħħa mill-Gvern, 150 persuna li kienu qegħdin fuq il-lista sistennija sabiex jitlu jgħixu f'postijiet tal-akkomodazzjoni soċjali xtraw proprjetà. Meta konna naraw il-waiting list tal-Awtorità Djar, interessanti, bl-iskemi li għamilna, kellna 150 persuna li kienu fuq il-waiting list li daw xtraw proprjetà. Ġidaw xi darba kienu fi problema soċjali kbira. Permezz tal-għajnuniet li tajna u għaliex daħħalna l-work benefit, daħħalna miżuri soċjali, irnexxilhom jinqalgħu mix-xibka soċjali li kien l-hom bżonn kontinwament l-għajnuna tal-Istat. Il-Ministru tkellem ukoll fuq l-aħħar xogħlijiet fuq il-blokka ta' housing soċjali fiż-żona taċ-Ċawla fir-Raba' Għawdex b'investiment ta' 1,200,000 euro. Hawn tkellem ukoll fuq il-lista tistennija li hemm f'Għawdex li hija waħda żero. Għawdex il-waiting list hija żero. Għaliex irnexxielna mhux biss nutilizzaw l-ispazju li għandna, imma wkoll krejna mingħand il-privat. U lillum il-ġurnata kull min talab biex imur jgħix Għawdex jew nkella qiegħed Għawdex l-Awċin m'għandhomx problema ta' akkomodazzjoni soċjali x'kollha nagħtaw allokazzjoni. Il-Ministru żied jgħid li l-Awtorità tad-Djar għandha statistika b'saħħitha li turi li 50% tal-first time buyers qed jixtru proprjetà weħedhom. Hawn żied jgħid li l-istess statistika miġbura mill-Awtorità tad-Djar turi li pajjiżna għandu l-aktar rata ta' persuni li huma żedin ta' djarhom fl-Ewropa, fejn inankaw ukoll iċ-ċifra li wrew li fl-aħħar 10 snin 44,000 familja saru sidin ta' djarhom. Fil-programm, il-Ministru tkellem ukoll dwar l-għajnuna li tingħata lil persuni li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Persuni spiċċa homeless. Daħħalna skema ta' għajnuna li inħallsulu minnu fih depożitu tal-kera. Inħallsulu wkoll l-ewwel kera u anka ngħinuh bis-sussidju. Ġifieri da biex mill-ewwel imur jikri b'mod urġenti. Ġifieri da prattikament qed tintuk ċekk kważi ta' 3,000 euro għajnuniet biex inti timxi bil-mod u terġa' tqum fuq saq.